Tul il-jum tal-erba, il-moviment fl-Aeroport Internazzjonali ta' Malta kien bieżel iktar mis-soltu. Dan hekk kif minn barra titjiriet tas-soltu, l-ajruport qiegħed jospita ammont sostanzjali ta' private jets ta' mexxejja Ewropej u Afrikani. Dwar l-isfida tal-loġistika ta' dan l-influss tkellimna mal-Maġġur Tony Abela, iċ-Chairman tal-Malta Air Traffic Service. Tistenna li summit bħal dan ħajkollok ħafna VIPs u head of states li jiġu bl-ajruplani tagħhom jew inkella bl-ajruplani privati executive jets. Għana qed nistennew li dal-jumejn għal-Valletta Summit se jkollna madwar 40 ajruplan jew iktar li jkunu pparkjati hawnhekk li s-soltu ma jkunux. Oriġinarjament kien hemm il-biża li l-ajruport ikun żgħir wisq għal dan l-avveniment u għalhekk saru arranġamenti biex f'każ li ma tinstabx soluzzjoni l-ajruplani jinżammu f'ajruporti f'Sqallija sakemm ikunu għaddejjin il-laqat. Madankollu Abela fisser kif b'koordinazzjoni mal-Ajruport Internazzjonali ta' Malta instabet soluzzjoni li biha l-ajruport se jkun kapaċi jilqahom kollha filwaqt li jibqa' għaddej bit-titjiriet normali. Ħannokkomodaw kull ajruplan. Infatti il-parti ta' madwar ir-runway 2305, it-taxiways kollha ħajintużaw bħala parking, jiġifieri jekk xi ħadd jittawwal over daw il-jumejn, ħajibda jara innaħa ta' ħalfa r-ruċ li hemm ir-runway li ngħidula l-antika ħajara mdawra bl-ajruplani. Li hemm tajjeb il-żewġ runways ħajbqgħu operational il-ħin kollu. Din l-attività fl-ajru żgur li se tinżel għasel għad-dilettanti tal-ajruplani u tal-fotografija għalhekk jekk ma rnexxilekx ilmaħ dawn l-ajruplani sissa għandek ċans tagħmel dan tul il-jum tal-ħamis.